Għadda, lej l-Damien. Eva. Jien għandi problema. Tabxini? L-inor għod ħafna ma għuġ nistan u fil-ħodu. Nasib pommi għandar raġun tajt li jisni riqdam għajma. Ikolla bżonni għajat li, okej. Bonġu. Tarin ix nilek bonġu għalt l-darbit, ta? Għal għamil t-ilġuna ta' sa' qabel, ta' qabel, u ta' qabel, u ka' ta' qabel għandegu. Bonġu. Ija. Għadħuħna xun ġodin imbirka sodda, ija għan inżlu s-fell. Istira. L-ġillina fin, kolla rasom jibsa. Jent, il-papa, Hija! Għandek hook. Iva, tġaħt l-ekta. Tider li mxġiem tkun għed tismani. Insomma, int fakkarna ħafna fih. L-iktar għax jismek bħalu. Iġi jarak. Iva, kull-jum. Int mandek xħu tekux? Le. U kiku għandi ma nafx kemm kienu jiġu jara u nifda dwejja. Dwejja. Jgħaw inti għatma l-mok biex dak li hu negattiv u li jider ta' dwejja tipprova tbidlu f'xi ħaġa pożittiva. Taċċa xa? Għax daħal Albert flokki tal-ħodu, għed forsi nħodan aktar jizi nitħun naqtart. Bix il-lejla d-dum aktar u bikem ikolli ċans nara, kasa poran kelmek. Għamej, għad ibda teqred dal-ħodu diġa. Nħinti għak mħġ dejjem intiju lek jen? Nifa, ma tajqabillek. Jgħale tejtek kissa. Jnum kli najdlek. U bajja l-ar, come on. Tejdix għatak irrabjata mil-bira, ta? Għax għatlek l-mari xerbit da kollu. Mela meta ħan iż-żewġu għajt? Ovvja ma tajt xejn hux. Għandek aktar minn 30 sena u laqas għadek taf xi trid. U biex inkun onesta, ma nafx x'inhu jżommni hawn. Ija rajt issa niġik min il-lejla tajjeb. Sa x'kien għandek int? Imbagħad, x'en daħal id-Doktor Abel għamilta birruħ li kont triqda. U xin ħarġa tarġajt ħriċt. Int ma tħossokx muġu għajt. Jien qasbis ikolli jabtit nħorġ minn dis-sodda. Għasib għara kemm il-kolli jabtit nqot indur ma l-isptar. Imment boring ta. Intom il-bojz bosta t-tidduħa ta' maċus. Bot bla kuraċ ta' xej. ċbajt neqridlek biex tħorġ minn ġedin imbirka sodda. Issa jgħid neqridlek. Nċi tħobti l-apa? Sigur mux b'dak il-softoj l-għandek. Stur dajt niddawru fidejk. Oj, tindaħġ biex nil-apien, okej? Dak il-baddi tijaj. Għalħin kollu jkun miegħi. Ekk, jisu jtini ċertu kuraġġ. Għax kultant, nindugna li fiħak tal-kumpanija minnek. Ejja, ħat inżel s-isfel? Jew l-inqas jinżel bil-qiegħda. Għal juventin favorittiħi. Bħanġ, siħbi. Rajt għallab għalbi raxit li t-tajni jom? Irbana. Minn skolja. Tnej, Pirlo għed vidal fl-ħar 5 minuti. Mux ta' jieb jow? Ġviri jissa d-dajna t-in-round. Le, fadal l-ħar lo, bessu. Mal-inter. Allura, rqatta jieb dal-lejl.
Ujva, nirqat naqra. Tajjeb, tajjeb. Ejja, fittex ummi nem, ta? Għammorru nil-labu loba jena vint. Isma, kikolog bżon xaħġa, iddilom jiejdu li l-Juventin iridni. Taranni ġej mal-lewe, tajjeb? Dati jak? Le, taħbi bati għaj. Tinkwe taħx il-strategi għalli hi. Ija, għaniklu. S-sanikol aktar tard, mandirġu. Ma, t-għazzak ma t-flax. Mulla t-inkwetax. Ujja, jatufka minna ma niklu fl-imkien. Tista tajdi xuni juġri bejnietna. Spiegali. Lar, please, mux il-lejla. Mela meta jek mux il-lejla. Taf li nħobbok u namel minn kollox biex nraq kontent. Imma xorta, xorta tara kif ħat għamil biex ġiġbet lejk biss. Għanna bżon nitkellmu. Minn tix tinduna li jinxbajt. Xbajt niprofa namlek kontent. Imma jint mulis biex jittini xejn lura. Minn tix tinduna li rrit nkun aktar miegħek. Ma neġġox nibdew, ta? Imma li, xajt. Ma xorta tnejxu flimkien. Xi kuntent ma nistax nifhem għaliex hija miegħi. Kellimni għajt. Għad nifakrek fija, għadak imwaxħal mal-passat. Iwa uħtok illa mejta aktar minn 20 sena, u sa tibqa' mwaxħal hemm majt. Uħti x'għandha x'taqsam? Iva għandha, għadek ossessjonat biha. Meta kont tgħid li nfakrek fija kont nipprova nifhmek u ngħinek, imma ma kontx għaf li se naslu saw. Xi kultant niġi f'dubju li qed miegħi sempliċiment għax infakrek fija. Le ta' jekk mhux fair. Min taf li nħobbok lilek. Jekk taħseb li qed narak biss bħala logħba le m'inhix. Aha, tajjeb. Mela ħanajdlek Damien, iddeċidi dak li trid. Għax jekk le din il-logħba li qed tgħid li ma teżistix se ntemma jien. U Lili! Int ħad tkun għażid li titlifni. Thank you.
Ixin dam il-għaw dal-ħin? Il-papa tijaj kif spiċċa għandek? Uj, suġġalek, għal-fijet tibdi. Uja, ma rridx naqim dejja. Jien kuljum nipprova nkemmek, ma mbagħad nibsa li tiġġieled miegħi. Jew tgħid li fitta bħal ma kont tagħmel qabel. Ma qatt ma tagħti każi. Ġralek għajt. Jien qed ninħobbok ta. Taf kemm nimmet jak. U l-aħħar ħaġa taf x'inhi? Li jien nipprova nkellmek. U inti lanqas biss tagħti każi. U tagħti każi t-tfal kollha tarġa' tal-isptar. Lili. Xfaltant nira li jamma t-narak miak. Ma tafkam t-hobbok. Imisik t-għattaf t-tik taħin maħħa. Tafkam t-ibkim ħabba fik. Inti tħobba, innaf li tħobba. Imma inti bżal li titlifha bħal ma tlift lili hux vera. Dejjem ikkont, tibża minn kollox u minn kulħadd. Mbagħad tistenbaħ fl-aħħar minuta. Allora, kelsi kemm għalqet mejt għallu? 28 sena issa. Imma tgħid għalfej kelmet lili. Għalfej ħallidu ħdejja softoj. Ma nafx. Forsi. Forsi ridet tagħmilek ftit kuraġġ. Fem, mi kienet tgħid li nfakkara fik peress li jisimni bħalek. Dr. Grek,
Kif taħseb li... li jinsa mut pal-Kelsi? U xit mut mut. Ntħadida. Rrota t-tallem ta' minna aktar koraċċa. U t-ġilidlu. Naflu mux dejjem faċli. U ma niprovaw.